Mel-isma di Pep. Kent vjeċ bil-van, mort nixbor grupp kellhom gejbot parti ta' xogħol ta' vint. U jitla dak il-purċinel tal-beritta ta' fuq TikTok. Ħaqqa li badu Florid Pep. Għax ma l-ewwel fest sekkin tant ir-remetta li ma taxbort waħħalli l-ewwel ustjelu bella fil-preċett. Kemm ir-remetta fuq li bommi Pep. Jizzebbuċ mimli sħieb beda jqilew. Inti x'għandek tajt dwar di? Sorry. Għara ħanajdlek Pep, jek naraħħa għal xabba mus fon untiħ. Tza. Fon u Pep. Immaġina Pep. Immaġina nsejt naħu l-prima ta' fil-ħodu. Nqattaw ħaqqa Pep. Nqattaw Pep. Omi Pep. Omi l-ħabs l-isneħel biex nimliħ tilja ċump. Alla kolba mil-turi bit-tajt. Għammu, driver għal. Jena dik tal-ismek. U għara siċur klin jħriġt mill-program. Xed l-internet. Tħalt Malta Pop. U ħaqsur għara kif rġejt fajta mill-video. Għara xibjagni. Xċuċu padre mio, Pep. Xejtu li daħ! Mbagħad ġejġija sa poliklinik tal-Gżira u n-ners għadli li spiċċaw la seringi għabba Malta Pop. Għajni se nagħmel bla seringi. Odi. Kena gay party ta' xogħol u eżatt qabel Pep xaħat fuq iċ-chatbot li ġejda ġisem jismu Ashley. Jien Pep, xi smajt li sem Ashley bini x'Facebook li kelli zombi qabad iġalabnet waħbar jisu stun tal-miliet. Biex imbagħad immur fuq id-dance floor u nsibda żaqħara jisfem fuq il-box. Mhux xi rasa fuq il-kejk ta' kien jisu dullja fuq pasta Pep. U daqqal ma donniex minna liħliju, Pep, Iso erbek miftuħ. Morċi pandu ġisem, kifu bronkite fil-ġima jimbokka, għax kullim kien arwin jibda jiġri xizzab. Wiċċi trid tara, Pep, minna li xistilla, u ma nistax nifhem għax dasgur il-Zobbu ilu mill-fortuma jaraħ Pep.